Is-sena li għaddiet kien hemm iktar turisti li gawdew il-ġmiel tal-Port il-Kbir peress li żdiedu b'mod sostanzjali n-numru ta' persuni li daħlu Malta fuq bastiment tal-passiġġieri magħruf aħjar bħala cruise liner. Il-total ta' passiġġieri fuq cruise liners fl-2016 kien ta' 626,082 persuna, żieda ta' 4.3% fuq is-sena ta' qabel. Minn dawn il-passiġġieri, 74.4% kienu ġejjin minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-ikbar żidiet kienu ġejjin mis-swieq ta' Franza u tal-Istati Uniti. Il-passiġġieri ġew fuq 316 il-cruise liner biex kien hemm medja ta' 1981 persuna fuq kull bastiment. Fl-2015 daħlu 9 cruise liners inqas. Is-sena li għaddiet żdiedu wkoll il-passiġġieri li mhux biss niżlu Malta tul il-jum iżda għaddew lejl fi gżiritna. Dawn telgħu minn 15,847 għal 22,519, differenza pożittiva ta' 6,672. Min-naħa l-oħra passiġġieri li żaru Għawdex naqsu għal 6,930, għalkemm bi kważi 10,000 in-numru baqa' ferm iktar b'saħħtu mis-648 tal-2014.